Fl-isem tal-Missier, tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba. Illum il-5 ta' Settembru il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' qaddisa li nafuha l-koll, Santa Teresa ta' Kalkutta Verġni. Tifkira. Konxa Agnes Boġazskiju, Mother Teresa kien jisimha, imwielda fi Skopje l-Albanija fl-1910, qatet il-laċċ ta' Kristu abbandonat fuq is-salib f'Kalkutta. L-imħabba kbira tagħha lejn l-ifqar fost il-fqar. Waqfet il-Kongregazzjoni Missjonarji tal-Karità għal qadi tal-morda u l-abbandonati. Mietet fil-5 ta' Settembru tal-1997 u ġiet ikkanonizzata mill-Papa Franġisku fl-4 ta' Settembru tas-sena 2016. Iżda sħuti, kemm għandna bżonn nitolbu għal dil-qaddisa għażiża u xekk li għalmitna ħafna bħajjita. Ara taħsbu li kienet faċli ta' fil-bidu għal Santa Teresa ta' Kalkutta, ma kienet faċli qatt ma fil-bidu iżjed u iżjed. Hija bdiet il-ħajja reliġjuża bħala soru tal-Loreto u kienu bagħtuha l-Indja biex tgħallem, u hekk bdiet tgħallem hemmhekk, imma kienet tivvjaġġa u kienet tgħid imma sax jiswa lil dawn il-foqra u xekk li hawn li aħna fl-iskejjel tagħna għandna tfal u xekk ta' nies li mhumiex foqra, l-foqra ma jiġux l-iskola tagħna u ddeċidiet u talbet il-permess li tmur tieħu ħsieb il-ifqar fost il-fqar u bdiet kamra żgħira tiġbor in-nies qed imutu abbandonati minn kulħadd ġewwa Kalkutta, tiġborhom f'din il-kamra biex tagħtihom mewta diċenti. Jeżis ħuti, kemm tgħallimna dil-qaddisa, kemm tgħallimna aħna li lil dawk li d-dinja twarrab forsi kultant inħossuna attentati li nwarbuhom aħna wkoll u hija għażlithom għax rat lil Kristu lil Ġesu fihom. Jeżis ħuti, jew nitolbu biex fil-ħajja tagħna ta' kuljum inħobbu lil kulħadd, imma kien nagħmlu preferenza nagħmluha ma' dawk li d-dinja twarrab għax dawk huma l-eżies tal-mulej, dawk huma dawk li l-iktar imissna naraw lil Ġesu fihom, il-foqra, il-batuti, l-abbandonati, dawk li d-dinja twarrabhom. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija żisħuti billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħħuna Robert Ferrante. Nitolbu. Ismana u Alla Salvatur tagħna biex aħna li nġeddu bil-ferħ it-tifkira tal-Verġni Santa Teresa ta' Kalkutta, nitalmu minna nħobbuk b'qalbna kollha, b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ħadd ma għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li hu għaref din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax l-għerf ta' din id-dinja hu bluwa quddiem Alla. Għax hemm miktub hu li jaqbad l-orrief fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li firħa huma l-ħsibijiet tal-orrief. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom. Sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt jew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej. Kollox hu tagħkom u intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Tal-mulej hi l-art u kull ma fija, tal-mulej hi l-art u kull ma fija.
tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fix-xott qiegħda. Tal-mulej il-art u kull ma fija. Min jista' jitla fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fuq il-post imqaddes tiegħu, min għandu jdeħinda fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Tal-mulej l-art u kull ma fija. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu min Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Tal-mulej l-art u kull ma fija. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew warajja jgħid il-mulej u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. Darba l-kotra bdiet tross fuq Ġesu biex tisma' l-kelma ta' Alla u kien qiegħed f'xatt l-għadira ta' Ġeneżaret u ra żewġ dgħajjes qegħdin max-xatt. Is-sajjieda kienu niżlu minn fuqhom u kienu qegħdin jaħslu x-xbiek. Tela fuq waħda minnhom li kienet ta' xmun u talbu jaqla kemm xejn il-barra mill-art. Imbagħad qgħad bil-qiegħda u beda jgħallem lin-nies mid-dgħajsa. Meta temm li kellu jgħid, qal lil xmun: aqdef il-barra fil-font u kalaw ix-xbiek tagħkom għas-sajd. Wieġbu xmun u qallu: Mallem, għamilna lejl sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn. Imma laqijiet tgħid int ħankala xbiek. Hekk għamlu u qabdu kotra kbira ta' ħut li xbiek tagħhom kien għoddu nqasam. Għalhekk għamlu sinjal lil sħabhom li kienu fid-dgħajsa l-oħra biex jiġu jgħinuhom. Dawk ġew u mlew iż-żewġ dgħajjes hekk li għal ftejt ma għerqux. Xmun Pietru kif ra dan inxteħed f'riġlejn Ġesu u qallu: Dbiet minni, mulej, għaliex jiena raġel midneb. Għax baqa' tassew mistaġeb kemm hu u kemm dawk kollha li kienu miegħu għal dik il-qabda ħut li qabdu. U hekk ukoll ġralhom Ġakbu u Ġwanni u li Zebedew li kienu sħab xmun. Imbagħad Ġesu qal lil xmun: Tibżax, minn issa l-qudiem tkun taqbad in-nies. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art, telqu kollox u marru warajh. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bdejna żmien il-lampuki u xekk u żmien importanti ħafna s-sajjieda. Naħseb meta sajjied imur jistat jaqbad qabda tajba. X'en jidħol l-art ma jħallix kollox u jgħid issaqbad biżżejjed. Imma x'jgħid? Jgħid infittex nerġa' mmur ħanerġa' naqbad iżjed. Kemm istrambu x'vera żisħuti kif spiċċa il-Vanġelu tal-lum. Meta mbagħad resqu d-dgħajjes mal-art telqu kollox u marru warah. Dan wara li kellhom qabda kbira. Għax indunaw eżisħuti dawn is-sajjieda li t-teżor li skoprew f'Ġesu kien ħafna iktar importanti min jaqbdu kemm jaqbdu ħut. It-teżor veru ma kienx il-qabda tal-ħut jew kemm se jaqbdu ħut, imma t-teżor veru kien Ġesu. Eżisħuti. Kemm hu sabiħ dal-Vanġelu. Dak li skoprew xmun u Ġakbu Ġwanni dakinhar kemm importanti għalina u fi żmienna. Eżisħuti kemm iridu noqogħdu attenti
li meta nisimgħu l-kelma talla tinqara jew meta naqraw il-kelma talla ma naħsbux qegħdin naqraw xi ktieb kwalunkwe jew naqraw ktieb tal-istorja, mela naqraw dak li ġara 2000 sena ilu fil-ħajja ta' Ġesu. Mhux daqshekk biss. Eżis ħut imma ħafna iktar minn hekk. Dak li naqraw fil-Vanġelu huwa dak li qed iseħħ issa u Alla tagħna li qed jaħdem issa. Il-Vanġelu huwa kelma ħajja li turina min huwa Alla llum, li titlaqana ma' Ġesu llum. Ma' Ġesu li din l-esperjenza li għamel ma' Pietru, Ġakbu, Ġwanni irrid jirrepetija llum. Ma' Ġesu li għadu jsejjaħ illum. Ma' Ġesu li min jaf kemm hemm żgħażagħ u tfal hemm barra li qed isejħilhom issa llum, eżis ħudej. U jekk sfortunatament il-vokazzjonijiet naqsu ħafna, jekk is-seminarji tagħna għandhom problema għax il-vokazzjonijiet huma ftit ħafna, eżis ħudej. Dan ma jfissirx li Ġesu m'għadux isejjaħ ta'. Imma jfisser li aħna li huwa d-dover tagħna mhux aħna l-qassisin biss ta'. Immintkom il-familji. Immintkom u xekk, iż-żgħażagħ u t-tfal u l-katekisti u xekk. Imma aħna l-għalqa tal-mulej forsi maħniex naħdmuha tajjeb biżżejjed. Forsi maħniex nistinkaw biżżejjed biex x'in jiġi l-mulej u jiżra u xekk iż-żerrija tiegħu jiżra l-vokazzjoni isib artammiela fejn imbagħad tikber u tagħti l-frott. U eżis ħut it-telliefa mhuma ħadd ħlief aħna ta' aħna li nitilfu, aħna li ma nagħmlux id-deċiżjoni ta' Pietru, Ġakbu, Ġwanni għaliex għadna marbutin mat-teżori materjali biss. Dawk it-teżori materjali llum jew għada rridu jitteħdulna, eżis ħutej, jaboloħ aħna. Aħna li maħniex kapaċi nagħmlu dawk li għamlu l-apostli li meta waslu l-art anke l-ħut li qabdu ħallew għax ridu jkunu lestej biex jaċċettaw u jħadnu dak it-teżor li ħadd u xejn ma jista' jieħodulhom iżjed. It-teżor li hu Ġesu. U għalhekk il-mistoqsija l-kbira li jdu nagħmlu llum jiena u intom li qegħdin tisimgħu din quddiesa anke permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Jien it-teżor tiegħi x'inhu? Il-kol kemm aħna għandna teżor ta'. X'inhi l-iktar ħaġa importanti f'ħajti? U xekk il-ħut li qabdu dawn u allura nfittex nerġa' lura biex naqbad ħut aktar? Jew intbaħt bħal mamlu Pietru, Ġakbu, Ġwanni, eżis ħutej, li jitteżor veru li qatt ma jieħodu li ħadd huwa Ġesu biss. Nistaqsu lilna nfusna eżis ħutej, jiena Ġesu huwa t-teżor tiegħi jew le? Ġesu huwa t-teżor waħdini tiegħi jew le? Jew it-teżor tiegħi dak li norbot qalbi miegħu għadu xi ħaġa ta' din id-dinja li llum jew għada eżis ħutej malajr jew farkiżiet fil-bogħod ma jrid jasal il-mument li nħalli kollox warajja. U dakinhar imbagħad ikun diżappunt kbir ta' kien kun irbat qalbi ma' dak li hu ta' din id-dinja eżis ħutej. Ejjew nitolbu bil-qalb il-mulej illum. L-ewwel nett nitolbuh li l-kol kemm aħna narfu li t-teżor il-veru mhux il-qabda tal-ħut imma t-teżor veru huwa Ġesu. U jkollna l-kuraġġ eżis ħutej. Forsi ma nistgħux nħollu kollox aħna, m'għandniex is-sejħa li nħallu kollox letteralment u mmorru wara Ġesu. Jkun hawn min ikollu dik is-sejħa ta' u rridu nitolbu biex ħafna jwieġbu għas-sejħa ta' Ġesu li jkunu saċerdoti, reliġjużi u missjonarji fid-dinja tal-lum. Eżis ħutej, rridu nitolbu ħafna għalija din. Però b'xi mod jew ieħor din is-sejħija tagħna l-koll. Hemm talba li ngħiduha fil-kolletta t-talba tal-bidu kemm hi sabiħa. Enna ħalli narfu tajtek din it-talba, enna narfu ninqdew tajjeb bil-ġiet li jgħaddi. X'jiġifieri ninqdew tajjeb bil-ġiet li jgħaddi? Nużawha l-ġiet tagħna u tal-oħrajn. Però norbtu qalbna mal-ġejt li jibqa' għal dejjem. Jalla eżis ħutej, il-kol kemm aħna għandna din is-sejħa, jalla bil-qawwa tat-tal, bil-qawwa tal-quddiesa, bis-sagrament tal-qrar, bl-imħabba vera li nuru lejn xulxejn, inkun waqlin biżżejjed biex ninqdew tajjeb bil-ġiet li jgħaddi għal ġiet tagħna u tal-oħrajn,
imma norbtu qalbna mat-teżor li ma jieħudulna ħadd li hu Ġesu li npoġġuh l-ewwel qabel kollox fil-ħajja tagħna u nagħmlu impenn eżis ħuti eżis intkom li ssegwu dil-quddies eżis anzjani morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, eżis intom li forsi tħossukom taqlim bil-mart u bis-salib taqtawx qalbkom, għandkom missjoni kbira li titolbu u toffru t-toqol tal-ħajja tagħkom il-kol kemm aħna għandna salib. Nofru d-batija tagħna bħala talba għal vokazzjonijiet reliġjużi, saċerdotali, missjonarji. U xek biex fil-Knisja jkun hawn ħafna li u xek jiddedikaw ħajjithom għal mulej. Ikun hawn ħafna li jħeġġulna qalbna biex nimxu wara Ġesu. Ikun hawn ħafna li bħal Pietru ġakbu Ġwanni jkunu lesti ta' bil-ħaq li jħallu kollox u jmorru wara l-mulej. Joġobkom nqmu bil-wieqfa. Ebda erf tad-dinja ma jista' jagħtina s-salvazzjoni ma biss dak li jiġi minn Alla. Nitolbu għalhekk u ngħidu Alla tagħna isma' it-talb tagħna flimkien Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Int li jint il-kelma ta' dejjem wettaq it-tajjeb li l-Papa u l-isfijiet jagħmlu fid-dinja nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Int li ġejt biex iddawwal lil dawk li jinsabu fid-dlam mexxi l-passi tal-bnedmin kollha fit-triq tas-sliem nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Int li jint it-tieba fuq kull tieba bierek il-ħidma ta' dawk li jduru bil-morda u l-anzjani fuq l-eżempju tal-qaddisa tal-lum Santa Teresa ta' Kalkutta nitolbu Alla tagħna isma' t-talb tagħna. Int li batt lil-ibnek isejjaħ il-bnedmejn ta' qalbhom niedma għati li jenna l-kuraġġ tinħallu kollox biex nimxu warajk nitolbu Alla tagħna isma' it-talb tagħna. Hekk għamlet Santa Teresa ta' Kalkutta eżis ħuti. Letteralment ħallit kollox biex marret wara Ġesu mhux ta' bxejn iltqajt magħha jiena f'Ġunju mietet fit-3 fl-4 jew fil-5 ta' Settembru bħallum u iltqajt magħha f'Ġunju ta' qabel jiena u tbissima ta' wiċċa mara anzjana ta' 87 sena ma ninsija qatt. Sabet il-ferħ veru, dak il-ferħ li ma tistax tagħtih id-dinja ma li jagħtih Ġesu. Ejjew fiskiet hekk nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-morda l-persuni bi bżonnijiet speċjali, intom eżis ħutna li titolbuna nitolbu għalikom u dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna. Ejjew fiskiet nżidu t-talba tagħna u nofruha lil-mulej minn idejnhom tagħna Marija. U Alla li bibnek Ġesu Kristu fdejt il-bnedmin kollha għatina nitolbuk li nħabirku ħalli kull bniedem jikseb il-frott tas-salvazzjoni inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmejn. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem ilqana mulej Alla tagħna. Qum li juniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej miġġuniti u d-dnub tiegħi meħkili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej dan is-servizz umli li qed nofrulek miġburejn
fit-tifkira ta' Santa Teresa Verġni u bis-sagrifiċċju ta' ibnek ibdlilna f'apostli mħeġġa tal-imħabba tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax fil-qaddisejn li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet kif għamlet Santa Teresa ta' Kalkutta, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb, għax bijien terġa' ssejjaħ lil bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwent mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Id-demm imqaddes Sidna Ġesu Kristu nċarċar lija fuq is-salib u nħobbok. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna Robert Ferrante. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli Santa Teresa ta' Kalkutta u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna
missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ifrit minnik il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt tal-ħajja l-dinja. Dan il-ġisem mid-dem għaddistijak eħlisni meħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu ħadisna. Dem ta' Kristu ħadisna. It-qarbin sa jsir l-ewwel nibda dan il-ġemp imbagħad niġi fin-nofs, imbagħad niġi l-ġemp l-ieħor.
ħanajdulu grazzi bil-qalb lill-Mulej Eżis Ħuti għal din l-Ewkaristija li ċċelebrajna, u bil-wieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla, grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Tmajtna missier bil-ħobs tal-ħajja, għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Teresa Verġni inġorru fil-ġisem tagħna li jmut il-passjoni ta' Ġesu Kristu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Siedna. Ħanejdu Eżis Ħuti 3 Ave Marijiet fġeħ 3 ijiem lil ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nofruhom mod speċjali llum u xekk għal vokazzjonijiet araw Santa Teresa, persuna waħda kemm irnexxiela tagħmel ġejt f'ħajjitha. Nitolbu l-Mulej jibbierek il-Knisja f'Malta u Għawdex u d-dinja kollha ħafna vokazzjonijiet qaddisejn. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-Mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Int li jisbaħ fost il-ġili li jamru fil-widin, il-ġmil tal-bjuda tijek u għaxqa ta' kull żmien, Marija ħanina, min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk.